Għadna kif smajna lil Ġesu fil-Vanġelu jirrispondi għal dawk li kienu qegħdin jistaqsu imma dan minnu. Imma dan nafu minn fejn ġej, dan nafu minn fejn hu l-Messija meta jiġi ma nkunux nafu minn fejn ġej. U Ġesu jirrispondi u jgħidilhom intom tafu minn fejn jien, tafu li jien minn Nażaret, imma fil-fatt ma tafux minn fejn jien għax jien ġej mingħand il-Missier. U din ir-risposta li jagħti Ġesu illi jaf minn fejn ġej u ma jafx minn fejn ġej, jew ma jafux minn fejn ġej u jaf minn fejn ġej u kien jaf li ġej mill-Missier, hija adattata ħafna għal kull saċerdot. Fl-aħħar mill-aħħar hija adattata għal kull nisrani li jgħix il-ħajja tiegħu bħala sejħa minn Alla u mhux biss bħala għażla personali. Imma forsi tot iktar għas-saċerdot għax kultant is-saċerdot jitħabat iktar minn ħaddieħor, jiġġieled iktar minn ħaddieħor biex jiddixxerni, biex jinduna, biex jaraf jekk it-triq li ser jagħżel ix ġejja minn Alla jew ix ġejja minnu biss. U meta jaraf li t-triq li se jagħżel li ġejja minn Alla, jsejħa Alla, allura jagħżel li jibqa' mixi fuqha. U għalhekk allura s-saċerdot ukoll jgħod il-kliem ta' Ġesu. Jien naf minn fejn jien, imma mhux kull ma naf jien u kull ma jafu l-oħrajn u kollu hemm xi ħaġa oħra illi l-oħrajn ma jafux u li forsi s-saċerdot jaf sa ċertu punt laqqas jafa kollha għaliex hija tiddependi kollha kemm hi din il-biċċa, din il-parti minn Alla, hija l-għażla ta' Alla. U allura hawnhekk inkunu qegħdin immissu ftit il-misteru tal-ħajja tagħna, mod speċjali l-ħajja tagħna s-saċerdoti, imma l-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minnha nerġa' nirrepeti għaliex. Għax suppost anki jekk jien miżżewweġ, anki jekk jien nażel li nibqa' waħdi, din l-għażla ma tkunx tiegħi waħdi, imma tkun tiegħi flimkien ma' Alla. Jiena nażel li niżżewweġ għax nemmen għax naf li Alla jridni nażel din it-triq. Għalfejn qiegħed ngħid dan? Għax is-saċerdot bħal kull bniedem ieħor allura huwa taħlita ta' umanità flimkien mad-divinità, ta' umanità flimkien mal-Ispirtu ta' Alla. U jista' jkun illi s-saċerdot mhux dejjem jiġi mifhum minn ta' madwaru, mhux dejjem jiġi mifhum minn barra, mhux dejjem jiġi aċċettat għal kollox, mill-qoħ għal kollox mill-oħrajn u bir-raġun tiftijem dejn. L-ewwel qari b'mod sabiħ ħafna meħud mill-ktieb tal-Erf jurina kejf l-oħrajn ħafna drabi iħarsu lejn il-bniedem ta' Alla, lejn il-bniedem li jagħti lilu nnifsu lil Alla. Mhux dejjem jifhmuh, anzi ħafna drabi jħossuh theddida, allura tifhimha li kultant meta xi ħadd jara saċerdot forsi ma jieħux gost, jew forsi jilmenta, jew forsi jgħaddi xi kumment, tiftijem ħafna. U tiftijem għas sempliċi raġuni illi jista' jkun illi mhux dejjem ikun mifhum mal kollox is-saċerdot. Jista' jkun ukoll illi mis-saċerdot wieħed jistenna imġiba ħafna tajba, ħafna iktar tajba minn dik illi forsi aħna kultant nuru. U hawnhekk tidħol ir-responsabilità tagħna is-saċerdoti illi nkunu koerenti u mhux meta jaqblilna ngħidu isma' aħna msejħejn u magħżulin ta' Alla u meta jidrilna mbagħad naġixxu nġibu ruħna b'reazzjonijiet sempliċement umani. Din tiddependi minna, hija s-sejħa tagħna u għad-dmir tagħna li nkunu koerenti mal-għażla ma' din is-sejħa li tiġi minn Alla li mhix biss għażla personali. Il-bniedem tajjeb kif jgħidilna l-ktieb tal-Erf ħafna drabi jiġi meqjus bħala ċanfira għall-oħrajn. Il-bniedem tajjeb ħafna drabi jiġi meqjus bħala
twissija għall-oħrajn, kemm bl-imġiba tiegħu, kemm bil-mod ta' kif jirrelata mal-oħrajn u kemm bil-kliem tiegħu, kemm kif jitkellem. Jista' jiġri li kultant inħossuna aħna l-koll u xek quddiem saċerdot twajjeb inħossu li għandna bżonn ninbidlu, inħossu li Alla qiegħed isejħilna biex inkunu aħjar. U din hija xi ħaġa li rridu l-kol kemm aħna napprofittaw minnha. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta jien saċerdot nara saċerdot aħjar minni u inħoss li jien m'iniex bħalu, inħoss li għandi nkun aħjar milli jien, inħoss li għandi nikkonverti. Kemm hi xi ħaġa sabiħa, kemm hi xi ħaġa pożittiva. Jiena ċert illi Don Salf kien wieħed minn dawn is-saċerdoti, kien jagħmel il-ħila kollha tiegħu, jipprova jagħmel li jista' biex is-sejħa tiegħu ta' saċerdoti jgħixha b'sempliċità f'ħafna skiet mill-aħjar li jista'. Mod speċjali fejn tidħol iċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija. Jiena indur mal-artal biċ-ċensier, hekk qed bejnu berruħi, qed min jaf Don Salf kemm dar mal-altari, mal-Isqof Kawki, mal-Isqof Mario. Dak l-altar x'inhu? Dak l-altar huwa s-simbolu s-sinjal tal-preżenza ta' Ġesu. Allura min jaf Don Salf u jdowr mal-artal min jaf kemm il-darba ħaseb f'Ġesu. L-artal hu sinjal, simbolu tal-preżenza ta' Ġesu f'nofsna. Illi mbagħad minn hawn ftit ieħor, proprju minn fuq l-artal, is-saċerdot f'isem Ġesu jgħidilna ħudu kulu, dan hu ġismi. Imma jista' jkun li r-raġel tajjeb kif qalilna l-Ktieb tal-Erf kultant minflok li jkun twissija u minflok li jkun stedina biex insiru aħjar, jista' jkun li joħloq fil-persuni ta' madwaru reazzjoni kontra. Tant illi bħalma irrakkonta fil-Ktieb tal-Erf, il-bniedem tajjeb tal-Ktieb tal-Erf ħoloq madwaru reazzjoni ta' nies illi jaħduha kontra tiegħu. Tant irdi irduh. U din tista' tiġri wkoll, sfortunatament, tista' tiġri anke minna stess, anke minna s-saċerdoti ta' lejn xulxejn, lejn forsi nies li jistgħu ikunu warina ta' eżempju. Imma kemm iridu nqogħdu attenti biex meta niltaqgħu ma' bniedem tajjeb, ma' bniedem li jurina lil Ġesu, il-persuna ta' Ġesu, aħna minflok nirreaġixxu neħduha kontra, nitalmu nkunu umli, inħarsu lejh u nitolbu lil Alla biex jagħtina il-kapaċità li nbidlu qalbna, il-kapaċità li nikkonvertu. Fil-Vanġelu Ġesu jibża mill-mewt. Hija ċara mhux biss f'dan l-episodju li qrajna llum imma wkoll f'episodji oħra fil-qrib. U sejjer għal-festa u mhux sejjer, din kienet il-mistoqsija tan-nies. Kien hemm il-festa l-kbira tas-Sukkott li kienet l-iktar waħda importanti għall-Lut, il-festa tas-Sukkott, il-festa tal-Irejjex, tat-Tinet. U se jmur għal-festa jew le, qalu le mhux se jmur tax qegħdin ifittxuh biex joqtluh. Anki Ġesu innifsu. Ara taħsbu li Ġesu minkejja illi ried li jgħaddi minn dak kollu li għadda, ara taħsbu li Ġesu xtaq jispiċċa kif spiċċa. Ara taħsbu li Ġesu xtaq li jiġi msawwat, jiġi maqtul, jiġi meqrut bil-mod ta' kif spiċċa. Bħal kull bniedem ieħor, bħalek, kieku seta' jevita, Ġesu evita. Imma billi dak kien il-pjan tal-missier u billi it-tjubija tiegħu, il-ħlewwa tiegħu, l-imħabba tiegħu quddiem ir-reazzjoni tal-ħażen, tal-prepotenza, tar-rabja, tal-aggressività, ta' dawk li jridu jqerduh. It-tjubija tiegħu ma setet tagħmel xejn għax il-bniedem tajjeb mhux se jirreaġixxi, il-bniedem tajjeb sempliċement joqgħod hemmhekk u jaqla fuq rasu għax iħobb, għax nimħabbek taf tagħmel. Allura Ġesu kellu jgħaddi minn xi xagħda. U dan rridu. U jiena nixtieq naqbad propju ma' dan il-Vanġelu biex inħeġġeġ lilna l-koll, il-koll kemm aħna. Ħadd minna ma jieħu gost bid-tbatija, ħadd minna ma jieħu gost bis-sofferenza, ħadd minna ma jieħu gost bil-mewt. Però hija xi ħaġa li ma nistgħux ngħaddu mingħajr ma ngħaddu minnha. Ma nistgħux ngħixu mingħajr ma ngħaddu minnha.
Għal snin twal Dun Salf għex din l-esperjenza. Għal snin twal Dun Salf laqa id-don, dan id-don illi mhux ħafif, id-don tal-mart, id-don is-salib illi jkun f'qiegħ ta' sodda għal snin twal. Meta din l-esperjenza nilqowha u ngħixuha bħala sem mis-salib ta' Ġesu, mid-tbatija ta' Ġesu, bħala tweġiba pożittiva għar-rieda tal-missier, allura tħalli l-frott, allura tħalli l-ġejt. Ekku kien floku tassew il-komment li għamel il-kappillan li l-fidi tiegħu baqgħet verament sal-aħħar momenti, baqgħet qawwija sal-aħħar momenti. Ew nitolbu lil Mulej meta nħarsu lejn dawn in-nies li fis-skiet tagħhom, mod speċjali fis-skiet ta' tbatija, fis-skiet tal-mart jgħajtu u jħampqu l-imħabba, jgħajtu u jħampqu l-aqda marida talla, ew nitolbu lil Mulej biex ma nagħmlux bħan-nies tal-ewwel qari tal-Ktieb tal-Għerf. Ma nippruvawx neqirduhom, ma nippruvawx ma nisimgħuhomx, ma nippruvawx ma nagħtux kasom, imma nħalluhom ibidlulna lil qalbna, nħalluhom jenuna insiru aħjar, nħalluhom jenuna lilna wkoll naqdu l-esperjenza tal-ħajja tagħna ma dak li jixtieq minna il-missier. Għatih Mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem.